l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-permess ta' żvilupp ta' appartamenti fix-xara viċin it-tempji neolitiċi tal-Ġgantija ġie revokat biex isir proċess ta' assessjar tal-impatt fuq il-wirt storiku dak magħruf bħala Heritage Impact Assessment. Dan hu dak li ddeċida l-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar il-ħamis filgħodu. Sena ilu kienet il-Kummissjoni għall-Ippjanar fih dan l-istess awtorità li sospendiet il-permess wara talbiet għal tali assessjar tal-impatt fuq il-wirt storiku. Fil-fatt, is-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali kienet kitbet l-perit fuq l-iżvilupp propost u saħqet li l-UNESCO talbet biex isir assessjar tal-impatt tal-iżvilupp fuq il-wirt storiku tat-tempji tal-Ġgantija. Issa l-proċess tal-permess mhux biss hu sospiż imma ġie revokat biex isir l-assessjar meħtieġ fuq dan l-iżvilupp li kien oriġinarjament ġie approvat mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar anke l-Aġenzija tal-Gvern Heritage Malta kienet appellat u ried it-tħassib tagħha. Heritage Malta kienet anke appoġġjat il-ħsieb li jsir l-assessjar tal-impatt tal-iżvilupp fuq wirt storiku tat-tempji tal-ogħla prestiġju. L-Aġenzija kienet sostniet ukoll l-awtoritajiet għandhom jaħdmu flimkien għall preservazzjoni tal-wirt storiku u jilqgħu għal ħtiġijiet tal-komunità.